Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Araw ftit dik ix-xemx kbira u sabiħa fuq l-iskrin warajja. Iżni qed niftakar f'xi ħaġa. Intom tiftakru l-ġimgħa l-oħra fuq ix tkellimna tfal. Fuq il-konsonanti amrin, ekku. Din ix-xemx tiddi warajja qed tfakkarni li hemm ukoll il-konsonanti xemxin. Kif diġà tafu, fl-alfabet Malti għandna grupp ta' itri li jissejħu il-konsonanti amrin li huma B, F, G, G, Għajn, H, H, J, K, L, M, P, E, V u l-aħħar waħda il-W. U mbagħad għandna set ieħor li ngħidulhom konsonanti xemxin. Dawn huma itri speċjali ħafna huma C, D, N, R, S, T, X, Z u C. Imma għaliex ngħidulhom xemxin? Għax dawk litri jagħmlu trik tal-maġija. Ħasbu ftit fil-littra D fil-kelma dar. Il-kelma tibda b'littra D fil-bidunet. Meta rridu ngħidu the house, kif ngħiduha bil-Malti? Il-dar jew id-dar. Id-dar. Litra L tisparixxi. Isa silġa fix-xemx u tinbidel fl-istess ittra ta' warajja. Mela minflok ngħidu il-dar, aħna ngħidu id-dar. Litra L tinħeba u litra D tidher darbtejn biex tagħmel ħoss aktar b'saħħtu. Ejjew nippruvaw oħra. Il-kelma xemx tibda b'litra X. Ngħidu il-xemx le litra L terġa' tinħeba fix-xemx u issir ix-xemx. Dan jiġri b'ħafna affarijiet li nsibu fid-dar. Is-sodda, it-tieqa, it-zokkor u ir-razzett. Din il-maġija tal-kliem tagħmel il-lingwa tagħna tant sabiħa u faċli biex titkellem b'mod maġġel. Xemxin. Id-dar. It-tieqa. Is-sodda. Ħanara kemm tiftakru tfal. Hawnhekk għandi żewġ kolonni. Fuq il-lemin għandi miktub konsonanti amrin u fuq ix-xelluk għandi miktub konsonanti xemxin. Magħhom ukoll għandi set ta' kliem li jibdew bittri differenti. Tridu tgħinuni nitfaħħom taħt il-kolonna tajba. Dawk li huma amrin imorru fil-kolonna tal-amrin. U dawk li jieħdu l-artiklu skont l-ewwel ittra tal-kelma imorru taħt il-kolonna tax-xemxin. Lesti? Tlaqna! Il-kelma tazza. Kif nirreferu għaliha? Il-tazza jew it-tazza. It-tazza jiġifieri li tmur taħt il-kolonna tax-xelluk konsonanti xemxin. Proset tfal, li jmiss il-kelma ballun. Aħna x'ngħidu? Il-ballun jew ib-ballun? Il-ballun ekku proset. Għandi oħra żunżana. Il-żunżana naħseb jien. Le, iż-żunżana kemm intom bravi tfal. Għandi l-aħħar żewġ kelmiet. Lemin u xelluk. Kif ngħiduhom tfal? Il-lemin u x-xelluk. Kemm intom bravi tfal. ABC, dan hu tal-Malti l-alfabet. D, F, inkantaw kollu mill-A sa Z. G, G,
شمشين الدار التيقة الصدى Proset tfal! Issa tafu d-differenza bejn il-konsonanti xemxin u dawk qamrin. Żommu f'moħħkom dejjem dawk li jieħdu l-artiklu il jaqgħu taħt il-qamar u dawk li jieħdu l-artiklu skont l-ewwel ittra tal-kelma jaqgħu taħt ix-xemx. Il-qamar u x-xemx. Sakemm nerġgħu niltaqgħu f'avventur oħra. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.